jiġri meta kantant u kitarrist jitkeċċa mill-band tiegħu u jaqgħad band magħmula minn tfal tal-5 sena biex jippruvaw jirbħu il-Battle of the Bands. Din hija l-istorja ta' Dewey Finn, il-karattru ewlieni fil-ktieb, film u musical School of Rock. Il-musical se jittella l-ewwel darba f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi ix-xahar id-dieħel. Id-direttur artistiku Dorothy Bezzina qalet lil TVM News li din il-produzzjoni kienet ta' sfida għax min jieħu sehem fi musicals irid ikun kapaċi jirreċta, ikanta u jisfen fl-istess ħin. School of Rock irrikjeda xi ħaġa aktar li wħud mit-tfal ikunu kapaċi wkoll idoqqu strument live. L-ewwel ridna nfittxu fost aktar minn naħseb 200 applikant il-xaħat li jkun kapaċi f'dir raba disċiplina biex ngħidlek. Imbagħad stajna nofrulhom anke mentorship program biex din id-disċiplina nkomplu nħarġuhom fiha. Id-direttur mużikali Edward Mifsud qal li l-akbar sfida biex jagħtu ħajja lill-istorja kienet il-fatt li wħud mit-tfal kellhom jitgħallmu strument fi ftit xhur. Ovvjament dawn mhumiex mużiċisti speċi daqs mużiċisti li ħajdoqqu fil-pit, però il-parti li għandhom jagħmlu talmu tajjeb ħafna u llum nista' ngħid li wasalna fejn kellna naslu. Fil-parti ewlenija ta' Dewey Finn, wiċċ familjari mal-udjenzi, l-attur u komiku James Ryder stqar li tħajjar minħabba li qis lilu nnifsu simili ħafna l-karattru ta' Finn. Ħa ngħidlek jiena li hija l-ikbar challenge s'issa kienet il-fatt li ma xtaqtx inkun Jack Black jagħmel karattru, xtaqt inkun jien James Ryder, xtaqt nagħti xi ħaġa naqra oriġinali lejn il-karattru. Jamie Xiberras għandu 12 sena u kellu jitgħallem il-kitarra. Ma' TVM News qal li għalkemm jieħu pjaċir idoqq, it-tħejjiet jirrikjedu ħafna ħin u prattika. Jien qatt ma tallimt il-gitarra qabel ix-show, imma se qed nitgħallmu u instrument diffiċli ħafna, nipprattika kuljum filgħodu, nagħmel xi satej kuljum, u hija nipprattika ma' professjonala hawnhekk. Bi kliem ta' Glenn Slater u mużika ta' Andrew Lloyd Webber, il-musical huwa bbażat fuq il-ktieb ta' Julian Fellows.